Isselm il-kom il-komplament tal-Warren of Sinari tajjeb nilqakom maħna għal-edizzjoni oħra tal-program kelmtejn. Il-program kelmtejn ikompli, ikompli waslilkom aktar informazzjoni ser nitkellmu llum ma' direttur benefiċċji kontributori mill-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Edward Buttigieġ. Nsellimlek, ħafna nies is-sena l-oħra semgħu ħafna dwar il-pensjonijiet u għax żdiedu l-pensjonijiet wara kważi wara 20 sena u kien hemm min staqsa ma jekk kienha ma nħallas bolla jekk kienx intitolat u kien hemm min staqsa kif tinħadem il-pensjoni u kien hemm min staqsa jekk kienha nispiċċa bil-pensjoni llum noħuġ il-pensjoni mill-ewwel jew ikollu xi ġran qed nieqsa jew kif tiġi kkalkulata u ħafna nies jistaqsu dwar kif tiġi kkalkulata din il-pensjoni. Issa forsi għadu zejru għet jisegwina jilak imma jinħan għot nisma fuq il-pensjoni. Imma meta tasal forsi tkun għadek zejr imma tant xi sekk tagħti każ. Imma mbagħad meta tibda tikber naqra jinteressak u meta tkun ikbar fleta forsi jinteressak ħafna iktar tkun qed tmismijak din l-ixu. Xtaqt inħalli f'idejk biex forsi tgħid innaftit fuq daw l-issues li semmejt. Persuna li tistaqsi imma allura l-pensjoni kif tinħadem? Wieħed x'jista' jgħidilha? Bażikament hija persuna li ħanajdu hekk. Naħdu eżempju illum xi ħadd li ħajrtira dis-sena jew jortira matul din is-sena mela allura twielet fil-1953 għax ovvja ta' 62. Ma bażikament biex nagħtu eżempju l-aħjar naħseb hemm għandek persuna kieku li ħalset dejjem il-kontribuzzjonijiet mela għandha il-35 sena li nsemmu aħna li huma bżonn jużi biex tuħu pensjoni sħiħa jkunu mħalsa. U ovvja dak iseħħ biex dak hemm test sewwa. Għandek il-bolol li ħallast fl-aħħar medja tal-bolol li ħallast fl-aħħar 10 snin u medja tal-bolol li ħallast fis-snin ta' qabel. Mela jekk inti ikollok l-aħħar 10 snin kollha qegħdin hemm. Qabel tirtira, mela jekk qed ngħidu aħna tirtira din is-sena, għax ħadu l-pensjoni din is-sena importanti. Illi mill-2014 lura l-2004. Anzi, għandek xi slajd ukoll li nistgħu forsi nistgħu naraw. Forsi wkoll inkunu nistgħu narawhom. Jiġri inti flaq tal-aħħar 10 snin. L-aħħar 10 snin qed importanti jkunu hemm kollha. U mbagħad ma dawk ikun hemm medja oħra li tingħat ma daw l-aħħar 10 snin. Ta' any 25 years qabel. Mela minn meta inti bdejt taħdem ta' 18, ta' 19, ta' 20. Ta' 18 imma mhux ta' 16. Illum min jirtira llum minn 19 jgħoddulu terġa'. Qatt jifadal biex nibdew nieħdu minn 18 imma naslu wkoll. Mela importanti li minn ngħidu bdejt ta' 19 eżatt, minn 19 sal 2000 u 5 jew 6 ikollok 25 sena qegħdin hemm. Issa meta qed ngħidu qegħdin hemm kemm jekk imħallsin u anke jekk hemm kredits ikunu flok inti ma ħallast għax ma kontx qed taħdem forsi kont qed tirreġistra u ħadd il-benefiċċju tal-qata allura l-gvern jagħtik il-kredit qisu jħallaslek il-bolla u xorta allura nieqes ma jkollokx. Mela għandek dak il-25 u l-aħħar 10 mela b'kollox għandek 35 sena. Mela inti dak diġa qed jgħidlek illi ħandha ħatuħu t-2/3 sħiħa. Jiġifieri ħatuħu r-rata ta' pensjoni full sħiħa. U mbagħad niġu ma biex nagħmlu t-tieni eżerċizzju hemm fl-assessment li huwa biex naraw x-rata ħatieħu. Għax inti r-rata mbagħad tiddependi fuq ir-rata ta' bolla li ħallast fl-aħħar 11-il sena illum. Illum il-ġurnata naqbdu l-aħħar 11-il sena u hekk inti l-eżempju impiegat, dejjem kont impiegat, mela ħanqbdu nsfittxu l-aħjar tliet snin f'daw l-aħħar 11-il sena u tinħadem fuqhom billi dawk il-tliet snin li jintażlu normalment jew ħanajdu hekk iżjed milli normalment ħafna min-nies ikunu l-aħħar tliet snin l-aħjar tlieta, imma mhux dejjem ikun il-każ. Però ngħidu li l-aħħar tliet snin, mela għandek ikollok l-14, it-13 u t-12. L-2012, l-2013 u l-2014 ħajkunu l-aħjar tlieta. L-aħħar irtira din is-sena. Mela dik naqbdu il-paga li inti il-paga bażika sewwa
għax tajjeb li nagħmlu aċċenn fuqha. Eżatt, il-paga bażika għax ikun hawn jiena kelli 30,000 fis-sena paga. Fimt? U jippretendu li jieħdu tu test ta' 30,000, jippretendu jieħdu 20,000, ma mhix il-każ. Għaliex inti basic pay. Fuq il-basic pay, u l-basic pay hemm capping kemm tista' tħallas fuqha. Bolla ma tibqax tiela mal-paga, tasal sa ċertu livell li huwa ikkepjat. U appuntu hemm dak il-capping biex miegħu hemm ikkepjat il-pensjoni l-ogħla pensjoni l-issa tiegħu. Ġifri, aħna din ngħidu li tieħu l-aħħar 10 snin ta' kemm tkun ħdimt. Nieħdu l-aħħar 11 sena. Minnhom nażlu l-aħjar 3 snin. Tajjeb. Pagi. Ma jekk jiena kont qed naħdem, ġifri jiena ħdimt dejjem u forsi l-aħjar 3 snin ma kinux f'daw l-10 snin. Kienu qabel. Ma tistax, no, il-liġi kif inhi ma tinix permess. Kif għadha l-liġi sissa, u ħad tibqek ġifieri sa dawk li jitwieldu li twieldu sa 1961 minn l-aħħar issa fl-aħħar 11 u titlaq għall-aħħar 13. Imbagħad minn dawk li twieldu mis-62 law, dak 10 snin qegħdin fejedin fl-40 sena. Għax ta' wara 62 irid ikollna 40 sena mhux 35. Hemm 5 snin oħra ekstra. U biex taħdem imbagħad ir-rata, taħtażel l-aħjar 10 imma qegħdin fejedin, mhux fl-aħħar jew fil-bidu, u laqqas consecutive jistgħu jkunu mferxin. Ġieli kien hemm nies li saqsew fuq jekk jiena ħa nirtira issa. Il-pensjoni ħa noħodha mal-ewwel. Issa ġifieri x'qed tgħid issa. Ġa nirtira llum. Il-pensjoni ħa nibda noħodha mill-ġimgħa d-dieħla. Mela. Pereżempju kif tinħadem is-sistema. Mela, fil-preżenz sal-aħħar ta' din is-sena, il-sistema qiegħda li toħodha mill-ewwel sibt wara li tirtira. Ġifieri, u normalment jekk jiena l-birthday llum il-ħamis 62, mela mis-sibt itin il-pensjoni li ġej. Min jannar li ġej bissa ħata miżura tal-budget li kienet. Fil-fatt qegħdin ngħidu ġifieri fil-fatt aħna qegħdin tnax ta' jannar ġifieri l-miżura diġà daħlet fil-budget u x'hekk. Ġifieri qegħdin nitkellmu dwar kif. Ħa tiġi mill-għada. Mela kien jiena llum nilħaq l-età tal-pensjoni, il-pensjoni titħallas mill-għada. Dik hija waħda mill-miżuri li daħlu fis-seħħ. Mhux qegħdin jonqsu l-ġranet imma se ħadd tiġi mal-ewwel. Għax flok ħadd tistenna sas-sibt ħadd toħodha mill-għada. Tajjeb, ġieli kien hemm nisa li saqsew ma nafx hekk għandek xi forsi xi slide partikolari li nistgħu nitkellmu fuqha, però xtaqt li nitkellmu wkoll fuq in-nisa illi jistaqsu kemm il-darba isma' jiena ħdimt numru ta' snin. Imma mbagħad ma bqajtx naħdem fid-dinja tax-xogħol, qed naħdem id-dar u dik tagħmel differenza. Daw in-nisa jistaqsu, imma allura jiena ma qatt mhux ħajkolli pensjoni u naħseb li forsi wkoll għall-benefiċċju tat-telespettaturi tagħna tajjeb li nispjegaw. Għal din li biex ngħidu hekk il-bracket ta' nies, ġifieri qed nitkellmu għal nisa b'mod partikolari, kif jistgħu jindirizzaw din l-ixu għax ħafna nisa huma mħallasbin fuq din il-biċċa xogħol. Fil-fatt dal-ixu importanti, fil-fatt teħe għandna xi slides ippost fuq dal-ixu. Jiena tajt l-eżempju fis-slide persuna li twildet fil-53 mela tilħaq is-62 issa din is-sena. X'ismu hemm u għandha 10 snin biss imħalsa. Mela, anka fuq dal-fattur ta' 10 snin biss jista' jkollok persuna li tikkwalifika b'10 snin. U jista' jkun ikollok persuna li bl-10 snin ma tikkwalifikax. Għaliex għax jgħod fejn qegħdin imħallsin. Xiġifieri, persuna li ħalset il-bolol tagħha l-10 snin tagħha kollha fl-aħħar 10 snin qabel tilħaq is-62, dik ħad tieħu pensjoni tikkwalifika u tiegħu. Però xi ħadd li l-10 snin kien ħallasom fil-bidu tal-karriera tiegħu. Daħal fid-dinja tax-xogħol 20, ħallas 10 snin mbagħad iżewġ u ma ħadimx iżjed. Dak l-10 snin qegħdin f'dawk li semmejt qabel fil-first 25 years. Dak l-average meta tagħmlu division by 25 u division by 2 ħajġik 10.4. Mel inti m'għandekx 15, għax l-average il-minimum irid ikun 15, 15 il-bolla fis-sena għal matul ħajtek. Dik sfortament ħalset l-istess snin bħal dak l-ieħor, però ma tieħu xejn. Issa, illum
tista tirranġa dik is-sitwazzjoni hemm barra li hemm di jekk kellha tfal ħatuħu l-credits, ħatuħu dak li jedna lil bolla fejn ma tħallsi xiqisu ħajtiela l-gvern, għandha wkoll il-fakultà llum l-option l-għażla li jekk terġa' tidħol fid-dinja tax-xogħol. Tista' tħallas sa ħames snin blura. Ovvjament għax imma tkun għadha l-età li tista' taħdem. Hemm inti sa 65 tista' taħdem u tħallas il-bolla. Mel inti u fil-fatt il-miżura qiegħda titkun għalaqt 59 u m'għalaqx 65 u qiegħda fid-dinja tax-xogħol. Ġifieri stajt qiegħda għax għadek fid-dinja tax-xogħol, stajt inti qatt ma kontx għax ilek u jiqfa' issib ġob u tgħid mela minn barra daw li ħanerbaħ bis-sentej li fadalli. Ħanixtri ħames snin oħra plus l-10 li kelli. U forsi kelli ġiex titfal mela ħanħu 4 snin, sentej kull wieħed, mela ħanitla u ħanibda nħu pensjoni, ġifieri eħem, irmedju hemm. Hemm kif edna ddaħħal fil-baġit reċenti. Mela, ħalli nagħmlu għafqa qasira reklami nkunu magħkom minn hawn uftita li ħin ieħor inkomplu niddiskutu dan is-suġġett tant interessanti dwar il-pensjoni u kif jinħadmu il-pensjonijiet tibqgħu magħna. Għax mux iġġaħat l-ek li minn sena jidina xej. Ok, mela naf dak. Ma, teki, teki! Nkemmu bissi. Jaf! Nħu glis, jibu, please. Please, ek bis, bis, bis nix. Għadek, ma da. Sometimes I think that it's better to know. Inti t-tejra l-pola xqiħat id-dar, ma su. Għax lejne, mela jinxie t-tifel zaħġ għaffa jiddaw. Dan Ellen, t-tifel tijaj u Paul. Il-boyfriend tal-mami? Ma kont ila. Kif ma jaf? Għada fil-ħodur u friski u morru naffrontaw il-missier hekk flimkien. Le, żgur li le! Inti dek ma tafux il-missieri ta'. Dan ukoll. Vera ddaqta po' waħda tfajtu malaj. Għarax se ngħidlek qabaħ li jiġu kutlaq il-bar issa stess, jien m'inhiex tan-nejk. Mhux biżżejjed għaddejni passata żmien dan l-aħħar xhur u issa ġejja bit-tarbija. X'għamilt binti jgħid? Titta mill xenata, turija minn ur-raġel, u? Nes, biex mbattu għattaj li għad nejra li għa. Nċinta. Inkomplu bil-programm tagħna qegħdin niddiskutu il-pensjonijiet u kif jinħaddmu il-pensjonijiet magħna fl-istudio Edward Buttigieġ, direttur tal-benefiċċji kontributori fil-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali, konna din nitkellmu dwar in-nisa u kif ċertu miżuri li ddaħlu fil-budget, forsi hemm miżura partikolari li ftit nitkellmu fuq hija għal dawk li jerġgħu jmorru jistudjaw. Iva, dik hija miżura tajba wkoll għaliex inti meta mbagħad tagħmilek tajb għall-pensjoni wkoll. Eżatt. Ġe forsi tista' tispjega daqsxejn din qabel ma mmorru għal forsi kemm l-aktar pensjoni kemm l-inqas pensjoni fuq din miżura tal-li tistudja. Issa ma kienx qatt ma kienet. Le, dik qatt ma kienet daħlet fil-fatt issa bl-aħħar budget fejn minn barra li kif semmejna tal-parents li jkollhom it-tfal irdupjaw. Daħlet ukoll di tal-istudju li hija applikabbli ovvja kemm għal dak illi jew dik illi damet ma daħlet fid-dinja tax-xogħol għax għamlet ċertu snin tagħmel id-degree u mbagħad masters, allura hemm il-credits. U ħajibdew ovvja ddaħlu minn dis-sena u ovvja qegħdin hemm għal long term, jiġifieri biex tibbenefika minnhom jekk ikun hemm bżonn fejn tidħol pensjoni peress li żdiedu l-etajiet, eċetera. U l-perjodu. Issa, di tal-istudju edam asma fis-sens li għandek level 5 u 6, iżu għandek level ta' degree, muxek. Għandek tiħu
3 xhur għal kull sena. Mbagħad fejn għandek masters titlasa 6 xhur minn sena, mbagħad PhD tuħu sena għal sena. Ġifieri xi ħadd li jagħmel PhD u dam sena ħa joħodha sħiħa. Però masters jekk dom sentej ħa tuħu sena tiegħu. Però again, dejjem milli tlift qed tiggwadanja u allura qed naqqas il-gap. Imma xi ħadd li qed jagħmel masters full-time jew li qed jagħmel xi degree full-time u m'għandux illura l-bolla mħallsa kollha. U xek, għedġu xkolla. Jista jħalla sawu xorta, jew ma tistax. Ifimni, inti, mbatt for tkun tista timlija dik. Bdik il-mizura ta' s-sena, l-oħra tal-li tirkupra sa' 5 snin. Jiri, jekk inti jeħe, kont qed taħdem, waqaft istudja għamil sentej studju, għamil masters, eżempju. Mela dak ħadd minn sentej ħadd sena. Dik is-sena l-oħra tista' tirkupra mbagħad. Dik il-miżura tgħid tisma' jiena qatt għandi tal 59 imma meta imma ovvja meta jalaq 59 ma inti għal pensjoni ġifieri meta tilħaq 59 jekk tkun għadhem għax jaf jenna fjaf forsi l qudiem tgħid tiġi iżgħar tiġi minn iżgħar ma nafux ħajġu. Imma hija mbagħad ikun jista' ma dejjem jirkupra dik allura jekk mingħajra ħat affetwaħ, jgħid mela wertit nishtri nħallas din is-sena. Imma ġidik ma jkunx hemm maġla, x'inti tistenna sa 59? No, sa 59 inti jekk jew hekk fedna għall-pensjoni dawk jgħoddu kemm il-kredits daw li qed insemmu. U anke daw li tixtri biex ngħidu hekk il-bolol li għandek neqsin dawk għall-pensjoni. X'taq nistaqsik ukoll xi ħaġa fuq pensjoni ta' self-employed. Għax hawn min iħallas bolla ta' self-employed. Sewwa. Jew pereżempju jkun fid-dinja tax-xogħol. Mbagħad jagħmel ċertu perjodu jaħdem bħala self-employed employed iħallas il-bolla hu. U jerġa' pereżempju jerġa' jiġi unemployment, ġifieri jerġa' jiġi jħaddmu xi ħadd impjegat iktar milli. Ġifieri u ma jibqax. Jew pereżempju jkun hawn min. Imma dik hija xi ħaġa oħra li jkun pereżempju irreġistrat bħala part-time self-employed u jkollu full-time job ikun impjegat, jista' jkun di jista' tiġi. Jista' jkun ma. Imma huma żewġ ċenarji differenti, qegħdin nitkellmu fuq l-ewwel wieħed. Ġifieri, jekk jiena kont impjegata, għamilt jinnaf sentejn tlieta erba' ma nafx kemm inqas ftit xhur irreġistrata bħala self-employed. Imma ma terġa' tħalt post ta' xogħol hawn, ġifieri ġerġgħet kont impjegata. X'jiġri f'sitwazzjonijiet bħal dawn? X'jiġri viżavi l-ġifieri pensjoni? Il-pensjoni u hekk. Ifhimni, l-eżempju li qed iġib int ma jaffettwajiex il-pensjoni fis-sens. Aġi għall-avoli r-rata ta' bolla ta' self-employed hija inqas. Ħa nagħmlu hekk. Ir-rata tal-bolla ta' self-employed eħe meta toħodha il-xer tal-impjegat waħdu u x-xer tal-employer tal-self-employed waħdu hija ogħla tas-self-employed għax hija 15%. Imma mbagħad tax-xer meta tal-employer taqgħada ma' tal-employee tiġi 20, tiġi però xorta ir-return l-istess m'hemmx għax inti ħallas bolla ta' self-employed ħa tieħu rata differenti minn ta' xi ħadd impjegat. L-istess, taħdem eżatt l-istess. Anke l-capping, il-capping huwa flok huwa l-istess dak li semmejna li inti meta tirħaq ċertu ammont li dis-sena qiegħed 17,842. Fil-fatt il-paga jew il-profitt. Mela qatt ngħidu huwa l-istess. Id-differenza wieħed ħajħallas 10 l-impjegat u 10 l-employer ta' dik il 17,842. Fis-self-employed ħallas 15% is-self-employed waħdu. Però ir-return tal-pensjoni iżgur. Iżgur rati differenti, mela hemm rati huma differenti minn tal-employed għax huma 15. U mbagħad hemm ukoll il-kategoriji skont id-dħul, hemm il-brackets. L-istess bħal m'hemm tal-impjegat, inti tal-impjegat għandek rata il-B jgħidu l-kategori B li hija abbinata ma' minn għandu l-paga minima. Mela dak hemm rata fissa. U mbagħad hemm rata l-għolja id-D li hija abbinata ma' dak is-17,842. U mbagħad kull min jaqa' bejn il-minimum u dan is-17,842 ħallas 10% skont x'tiġi. Mela xi ħadd għandu 200, 250, 300, fimt dak hemm rati differenti, 10% off. U l-istess self-employed hemm il-brackets għandek flat rate ta' 2883 issa. Sa 9,800 xi ħaġa, kważi 9,900 tħallas DMD, jiġifieri taqla 6,000, taqla 8, taqla disa jew eżatt dik, ħa tħallas dik 2883, it's the minimum. Unless mintix
Mara li inti self-employed u għattamel part-time, għax mbata għandek option li tħallas prorata. Tħallas 15% tal-actual profit li għamilt. Melek inti għlajt 6,000. Għandek għazla li tista tħallas 15% ta' 6,000. Imma dik tiġi prorata u ma tiġiġ bolla sħiħa, ġifir tista għal-pensjoni tista taffetwak ħażin. Imma edem, min ikun irrit kif tejta short term, mela juża dik, imma ketċat jaħseb għal-pensjoni ma għabillek. Imma uċċa tissib situazzjonijiet fejn ikollok li xaħat li għar reġistrat pala self-employed, imma fil-verta ma jkunx qed jaħdem pala self-employed. Fis-sens, ġifir mux biex. Ma jaħdimx. Le, għax ikun impiegat, ikun reġistrat pala part-time self-employed. Imma dak ix-xenarju. Ġifir inti tgħid għandek. Ġifir ma jkunx qed ikollu tul, dan kien hemm miżura tal-budget ukoll irid jirreġistra l-VAT għar-receipts biex jirreġistra. Imma apparti dik, mhux dik. Imma hemm situazzjonijiet fejn pereżempju persuna tkun impjegata. Impjegata li semmejt li l-ewwel, qed tagħmel part-time self-employed. Imma ma tkunx għalkemm tkun irreġistrata bħala part-time self-employed, ma tkunx qed taħdem fis-self-employment, ġur dik ma tagħmilx differenza naħseb. Għall-pensjoni la inti qed tidher full-time employed. U qed ħallas il-bolla fuq il-full-time. Ma tagħmilx differenza. Fuq dik ħadd il-bolla minn hemm qed self-employed, ma mhux qed jaħdem bħala self-employed, għax jgħid impjegat u forsi dik ma neħħiex. Ma dik ma tagħmilx differenza. Ma tagħmilx differenza f'din il-mitja. Ma tagħmilx differenza. Jiena li forsi sibtek qed tgħid xi ħadd li għandu full-time qed ħallas il-bolla fuq u mbagħad għandu part-time. Kem self-employed jon kella part-time impiegat. Fuq il-part-time la qed iħallas diġà fuq il-full-time, ma jħallas bolla, allura m'hemmx jiġifieri għax ħajamel di ħajfetwa ħażin jew ħażidlu. Fil-fatt kont se nistaqsi kemm hi l-aktar pensjoni. Sewa, il-mekanizmu. U kemm il-inqas pensjoni, ġifiri, jekk kienu naqla, ma nafx, l-ewwel ġibt l-eżempju ta' 30,000 inti. U xi ħadd jaqla, u xi ħadd jaqla qed jaqla jinna għandna 12-il xahar 1000 euro fix-xahar, 17,000 l-inqas pagi. Mela, xi ħadd kif għedlek, aħna semmejna ftit ilu dak iċ-ċifra ta' 17,842 euro li huwa il-capping tal-ogħla paga li fuqha tista' tħallas bolla. Mela, u fuq allura tħallas l-ogħla bolla. Kważi 42 euro għal minnu twilet wara 62, minn twilet qabel xi 36. Mela dik, xi ħadd li l-paga bażika tiegħu hija 30,000. Ġifieri il-paga weħda mingħajr mhux bl-overtime u bil-commissions whatever. Dak xorta qed iħallas l-istess daqs xi ħadd li għandu eżatt 17,842. Allura pensjoni ħaj jieħdu l-istess. Imma minn hemm tiġi dik illi għaw min jaħseb, għaw min jaħseb illi ħaj jieħu two-thirds ta' dak it-30,000. Mhux il-każ. Għax hu mhux qed iħallas 10% ta' 30,000, qed iħallas 10% ta' 17,842. Mela allura jista' jkollok każ fejn għandek xi ħadd li għandu 18,000 basic salary, xi ħadd għandu 20,000 u xi ħadd għandu 30,000, daw qed iħallsu l-istess bolla rata bħala rata l-ogħla. Mela, meta ħajġu għall-pensjoni, dement li qed nassumu tlieta li hum għandhom il-bolol kollha mħallsa, ħaj jieħdu l-istess rata, ħaj jieħdu l-maximum dik li saqsejtni li qiegħda tutu 9 u xi ħaġa cents issa qabżet it-tutu kważi kważi tutrihu fil-ġimgħa. Il-pensjoni waħedha x'u mbagħad inti jekk ma taħdimx tieħu 312 fil-ġimgħa li huwa two-thirds tal-bonus li aħna bħala impjegatin jieħdu f'Marzu Settembru. U jkollok ukoll id-differenza tal-one-third tal-oli tal-ħajja. Għax inti, għax aħna kull sena l-oli tal-ħajja il-gvern dis sena ta' 175, sewa 117 two-thirds minna 117 tiżdied mar-rata tas-sena l-oħra. Il-biċċa l-oħra 58 jew kemm tiġi, eżatt xi 58 cent. Dik toħodha għalija. Fl-accounting qed għalija, ma inti kull 4 weeks tieħu lump sum li tkun tinkludi ir-rata propja dik it-tutu 9, dak it-312 u din id-differenza. Għad kun għettuħu xie tutritu. Jow tutritri. Fil-għat li għetni t-kelmu fuq l-aktar pensjoni, l-inqas pensjoni u l-aktar pensjoni. Dik kienet l-ola di li semmejna, l-ola pensjoni. 900. Li tiġi jek, li tiġi 900 xaħġa. U l-inqas hija xie 300. Issa, l-inqas ta' xaħat li ħallas dejjem, imma ħallas kien bil-minimum wage dik il-kategori bi u ħallas il-pensjon il-rata ta' bolla kienet il-minima, dak jieħu l-National Minimum Pension, illi sas-sena l-oħra jekk hum iż-żewġ kienet 138.03 fil-ġimgħa. Issa bil-miżura li tibda tiela il-minimum titlalu
Il-rati għaddim ma drajtomx bla, menta xadom ġoddim ma taqbess il-140, ħat izdied lu bizziet, bizziet mit-2/3 li ta' mit-2/3 tal-u li tal-ħajja bħassol, toħat izdied bċi 415 bħollox, ġifiri, fimt, flok 175, ħaj izdied 280 uħra, 240 uħra, izgur, ġifiri bdiet il-mixja biex, dak li qiegħed isfel jibda jitla naqra ftit-ftit il-fuq biex jiġi xi darba niġu mal 60% tal-tħul medju dik li nsejħu tal-at-risk of poverty. Ġieli kien hemm pereżempju darba minnhom kien hemm xi ħadd saqsini fuq ixu partikolari xi ħadd l-ewwel semmina self-employed. Xi ħadd li raġel tiegħu kien self-employed sewwa u miet dan. Però kellu l-bolon neqsin. Sewwa. Din il-mara li issa hija armla. Ġiġin hija sitwazzjoni li tista' tolqot numru ta' nies jiena tisma' bl-istorji ma' fil-verità jkun hemm forsi iktar nies li jistgħu jintlaqtu minn sitwazzjonijiet bħal daw. Dik il-mara fiex kif ħadd tagħmel għall-pensjoni? Plus aktar minn hekk, minn dawk in-nies nisa wankerġel, forsi għadha mhix daqshekk. Imma ġifieri li ngħidu għan-nisa jkun qed jgħotta l-irġiel kif jidħol widgħu. Imma allura dawna kif jekk huma qatt maħallsu pensjoni, min jibqa' armel? Inti min il-bolla surviving spouse. Eh, dik hi. Jekk qatt ma ħaddimet u qatt ma ħalset bolla, di ħadd jieħu għalhekk hemm il-widows pension u allura ħadd jieħu pensjoni bil-bolla tal-li kien iħallas ir-raġel. Dak li hija l-widows pension. Imma jekk ikun hemm xi ħadd li kellu kien self-employed u kellu bolon neqsin. U kieku u ma kellux dritt għall-pensjoni. Imbagħad taqa' hemmhekk. Fuq il-pensjoni tal-età, dik li hija means tested, dak li ngħidulu r-relief. Ġifieri aħna naraw għandha biex teġdi din il-mara l-armla jekk di għandha xi dħul ieħor whatever, aw min għandu għam m'għandux. Mela xi ħadd li m'għandux ħajtuħ il-pensjoni tal-età jgħidula tar-relief. Mentri xi ħadd li għandu, jekk għandu ċertu ammont li jaqbess minn għalija qiegħda xi 104 jew 105 issa din il-pensjoni tar-relief. Jekk inti għandek 105 jew iżjed ma ħatuħu xejn. Jekk m'għandek nofs ħajtik id-differenza jtielek x'ismu, ġifieri eħe l-istat ma jaħseb biex ma jħallix dak li jkun. Jaqfil-faqar. Fil-faqar, jgħaj minn ma jkollux biex jgħajxu. Grazzi tal-li kont maħna, Sir Edward Buttigieġ, direttur tal-benefiċċji kontributorji fil-Ministeru għal-Familja u Solidarjetà Soċjali. Grazzi lilkom il-telespettaturi illi kontu maħna nixtieq ilkom il-komplement tal-War nofsinhar tajjeb. Insemmilkom.